Xi tkun ir-risposta tiegħek kieku kellu jiġi fuq grupp ta' maħbubin għaddisin u midinbin li jistaqsuk biex tażel bejn il-passjoni u l-innoċenza? U kemm lest tilab mill-identità tiegħek bl-azzard? Dan parti minn Każin Barokk, esperjenza teatrali interattiva li tesplora propju dawn is-suġġetti u li hu parti mill-Programm Kulturali ta' Valletta 2018. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-preżentazzjoni ta' dan il-proġett, Eli Papakostantinu li faslet dan il-proġett spjegat kif f'dan l-ispettaklu tiġi esplorata it-tema tal-barokk illum lil mill-istil arkitettoniku, kif evolva u kif insibuh fil-ħajja ta' kuljum. This is presented as a game, so it's presented in the form of a participatory performance with a lot of music, a lot of magnificent, beautiful visuals that the audience is asked to be part of a game, really, and gamble their identity and play with us. Spjegat kif dan l-ispettaklu teatrali involvila sena u nofs ta' riċerka f'pajjiżna, tiltaqa' man-nies, tifhem il-kultura lokali u tfassal dan il-proġett. Dan biex fl-aħħar xarejn saru l-provi biex fl-14, 15 u 16 ta' Settembru fil-għaxija jilqgħu lin-nies f'Bib Notre Dame, magħruf ukoll bħala Bib is-Sultan jew il-mina ta' Kottoner fil-Birgu, binja li nbniet fl-1675 u li l-ispazji tagħha mill-kantina sat-terrazzin se jilqgħu dan l-ispettaklu. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv ta' Valletta 2018 Catherine Tabone spjegat li Każin Barokk iwiegħed li jkun vjaġġ ta' tiftix tar-ruħ fejn l-arti, in-nies u r-robotika tal-passat, il-preżent u l-futur jingħaqdu flimkien biex jiffurmaw taħlita barokka fejn il-viżwal, il-mużika u t-test jingħaqdu. Dan biex jesploraw it-tema tal-azzard. Aħna l-Maltin x'lesti nitilfu mill-identità tagħna, jew x'lesti nitilfulu l-awtentiċità tiegħu.